Blajta Ożanna lil bin David imbirek minn ġej fisem il-mulej natu bidu għal-ġimgħa mqazza. Biċ-ċelebrazzjoni ta' ħadd il-palm li fakkarna fit-dħul trionfali ta' Ġesu fil-belt il-qaddisa ta' Ġerusalem u anki mbagħad waqt il-quddisa bil-qari tal-Passjoni din is-sena skont San Mattew nidħlu bisħieħ fil-kuntest tal-ġimgħa mqazza. Ġimgħa li twassalna għaċ-ċelebrazzjoni kbira tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. Insellmilkom u nistedinkom għal 278 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Matul din il-ġimgħa il-kelma li nisimgħu fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi tiggwidana u tenna ngħixu fil-preżent il-misteru tas-salvazzjoni tagħna. Niddawlu ħafna matul din il-ġimgħa pereżempju b'siltiet meħuda mill-ktieb tal-profeta Iżajija mill-hekk imsejħin għanjiet tal-qaddej li bati tal-qaddej sofferenti ta' Alla. 6 sekli qabel Kristu, Iżajija kiteb għan personaġġ illi kellu jkun is-sinjal tal-imħabba tal-Alla lejn il-poplu. Kellu jsalva l-poplu tiegħu bid-batijietu xi ħaġa inkonċepibbli għall-mentalità ludija. Għal min kien qed jitkellem Iżajija ma nafux eżattament jekk hux għalih jew għall-poplu, nafu żgur li dak li għanni 6 sekli qabel iseħħ fil-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu, b'mod partikolari bil-ġrajiet imdemma, drammatiċi u traġiċi tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu juri lilu nnifsu lilna matul dan il-jiem bħala l-qaddej li bati, bħala l-qaddej illi bħal ħaruf meħud tal-qatla jerfa' fuqu il-mart u d-dnubiet tagħna u b'mewta sagrifikali offruta lill-Alla l-Missier jifdina minn dnubietna, jifdina mill-kundanna tal-mewt u jatina ħajja ġdida. U mal-ġranet illi fihom aħna nħarsu lejn dak illi huma nifdu lejn l-imsallab li jingħata għalina fid-batijiet l-aktar ħorox, fotja sħiħa u totali lill-Alla l-imbirek biex aħna imsejkna mid-imbin nieħdu l-ħajja u l-ħajja b'abbundanza. Ejjew nżommu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu matul dawn il-ġranet u għal-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna u għal-alfa u l-omega. Lilu għaddej imsallab għalina tingħata kull glorja aħna nħejju ruħna għal-qawmien glorjuż tiegħu minn bejn l-imwiet. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.